Skont il-kap tal-Oppożizzjoni pajjiżi oħrajn qed jiftħu u jnaqsu restrizzjonijiet minkejja li l-Ewropa qed tkompli tiġġieled l-imxija, partikolarment kontra il-varjant Ingliż. Il-parir xjentifiku jgħid li l-varjant Ingliż jitrasmetti l-virus brata massima ta' 70% aktar, iżda l-Bernard Grech pajjiżi oħra qegħdin jiftħu. X'qegħdin jagħmlu pajjiżi oħrajn? Qegħdin jibdew jiftħu. Quddiem din id-dikjarazzjoni One News ta' ħarsa dwar x'qed isir f'pajjiżi ewlenin oħra fl-Ewropa u x'ħabbru l-gvernijiet tagħhom fl-aħħar jiem. Fl-Italja l-Prim Ministru Mario Draghi ordna lockdown strett ieħor fejn ir-ristoranti, il-ħwienet u l-iskejjel ingħalqu u fit-tmiem il-ġimgħa tal-Għid kollox se jkun magħluq kompletament. Dan huwa affettwat b'mod partikolari fi bliet kbar bħal Milan u Ruma. Franza wkoll ħabbret lockdown fosthom f'Pariġi. Fil-Greċja reġgħu ingħalqu l-iskejjel u fi bliet bħal Atene ingħalqu l-ħwienet mhux essenzjali u n-nies jistgħu jmorru jixtru minn ċertu ħwienet li huma biss sa 2 kilometri fejn joqogħdu. Dan ifisser li kieku dan u post f'Malta mill-Marsa fejn jinsab il-Kumpless One lanqas tista' tmur imqarsa l-belt għaliex hemm distanza li taqbes iż-2 kilometri. Apparti minn hekk il-Griegi lanqas imbagħad jistgħu joħorġu minn djarhom mid-9 ta' filgħaxija salada fil-5 ta' filgħodu fost il-ġimgħa u fit-tmiem il-ġimgħa in-nies kollha jridu jkunu kollha ġewwa mis-7 ta' filgħaxija sal-5 ta' għada filgħodu. Għal dan kollu fl-aħħar ġimgħat kien hemm protesti kbar. Fi Spanja wkoll in-nies ma jistgħux joħorġu minn djarhom sa Mejju li ġej filwaqt li l-Gvern tar-Repubblika Ċeka impona lockdown iżjed strett u nagħlqu anki ċ-ċentri fejn jinżammu it-tfal żgħar. Fil-Belġju l-lockdown se jibqa' għaddej sax-xahar id-dieħel u fid-dar tista' tilqa' sa persuna waħda biss. Fil-Portugal għalkemm l-ewwel tħabbar xi ftuħ ta' ħwienet għadu post lockdown u l-pjan li jerġgħu jiftħu l-iskejjel huwa għal wara nofs April jekk is-sitwazzjoni titjieb minħabba anki żidiet fil-każijiet fl-isptarijiet. L-Irlanda li ilha b'lockdown nazzjonali minn Diċembru li għadda se tibqa' bir-restrizzjonijiet filwaqt li l-Ġermanja ħabbret lockdown għall belt ta' Hamburg wara żieda fil-każijiet ta' coronavirus f'din il-belt. Intant fl-intervista Bernard Grech iġġustifika d-dejn ta' miljuni ta' euro li għandu l-Partit Nazzjonalista u qal li l-partit tiegħu għandu d-dejn bħal m'għandhom in-nies li jisselfu mill-bank biex jixtru proprjetà. Kull min jixtri dar jew aħjar il-kwantità kbira ta' nies li jixtru dar ikollhom id-dejn. Mela aħna meta xi ħadd ikollu d-dejn kif għandi d-dejn jiena għax għad inħallas id-dar tiegħi ħadd ma joqgħod jgħajjarni li għandi d-dejn. Fl-intervista mal-editur tal-Gazzetta llum Bernard Grech ma għadx lura li jitsika li l-predeċessur tiegħu dwar id-donazzjoni li mar jippreżenta lid-Dar tal-Provvidenza. Grech fakkar lil Adrian Delija li dak li ppreżenta huwa ma ġiex aċċettat għax l-affarijiet ma kinux ċari. Llum nafu illi sitwazzjoni hija li Dar ta' Provvidenza ma aċċettax dik id-donazzjoni laqqas il-weda tad-donazzjoni għaliex imbagħad irriżultala l-affarijiet ma kinux ċari